Sena eżatt mill-elezzjoni ġenerali l-wans li ta' rebħa storika l-Partit Laburista b'maġġoranza ta' 40,000 vot stħarix li wetqet il-Gazzetta Malta du dej juri li kiku kella sir elezzjoni l-lum, il-Partit Laburista jirdoppja il-maġġoranza fuq il-Partit Nazzjonalista. Kien irrapportat li l-Partit Laburista jgawdi l-appoġġ ta' kważi 49% tal-Maltin. Dan fil-waqt li skont dan l-istħarriġ, il-Partit Nazzjonalista jgawdi l-appoġġ ta' ftit aktar minn 27%. Skont il-Malta Today, dan ifisser li d-distak bejn iż-żewġ partiti jaqbes 80,000 vot. Dan l-istħarriġ jgħid li l-Prim-Ministru Joseph Muscat reġa' saħħaħ postu bħala l-iktar mix-xejf dat bi 52.6%. Dan al-kontrarju tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrien D'Elia li fl-istħarriġ kienu biss 23.5% li wiġbu li jafdawh. Dan l-aħħar riżultat tal-istħarriġ tal-Malta Today juru wkoll li D'Elia tilef 4 punti mis-seba li kien iggwadanja fl-aħħar istħarriġ li tgħid kemm nefħuh l-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. L-istħarriġ juri li fost il-votanti tal-Partit Laburista, Joseph Muscat huwa fdat minn ftit aktar minn 96%. Joseph Muscat huwa fdat ukoll minn kważi 7% ta' dawk li fl-aħħar elezzjoni vvutaw lill-Partit Nazzjonalista. Al-kontrarju tal-Prim Ministru, Adrien D'Elia huwa biss fdat minn 55% tal-votanti nazzjonalisti fl-aħħar elezzjoni. L-istħarriġ juru wkoll kemm D'Elia qed isiba bitqila biex jikseb il-fiduċja tal-votanti nazzjonalisti stess. Dan hekk kif kważi 34% ta' dawk li sena ilu vvotaw lill-Partit Nazzjonalista ma jafdawx il-Muscat iżda lanqas lil D'Elia innifsu. Jirriżulta li f'dan l-istħarriġ li sar din il-ġimgħa, Muscat huwa fdat f'kull reġjun iktar minn D'Elia, inkluż f'Għawdex fejn D'Elia ħad daqqa kbira l-isfel. Anke meta niġu għall-kategoriji tal-età, il-Prim Ministru huwa ferm aktar fdat l-aktar fost in-nies tal-età medja u anke fost dawk f'età żagħżugħa, jiġifieri bejn 18 u 35 sena.